Il-Premju Francis Ebejjer se jara bidla strutturali fil-mod ta' kif jingħata. Permezz ta' dan ir-ristrutturar, il-premju mhux biss se jkun qed jinċentiva lill-kittieba biex jresqu xogħlijiet rilevanti u ta' livell, iżda se jkun qed jikkontribwixxi direttament fl-iżvilupp tal-kittieba u tal-kitbiet tagħhom. Barra minn Malta meta wieħed jikteb għall-medja, inkluż it-teatru, ikun hemm sensiela ta' sottomissjonijiet ta' drafts, ta' story conferences. Għaw Malta u t-tendenza li l-awtur jispiċċa l-ewwel draft jgħid xogħol lest. Mbagħad jissottometti. Din hija kultura defiċjenti u x'aktarx hija tikkawża din nuqqas ta' kwalità. Fost il-bidliet ippjanati hemm il-konkorsi se jibda jsir darba kull sentej flok kull sena. Il-fondi li mhux se jintefqu fis-sena li fiha ma jingħatawx il-premijiet se jintefqu fi skemi ta' taħriġ miftuħa għal kull min jixtieq jitejjeb il-kwalità tal-kitba teatrali tiegħu jew tagħha. Dan tħabbar waqt iċ-ċerimonja tal-għod tal-premijiet tal-Premju Francis Ebejjer 2013. Ir-rebbieħa ta' din is-sena tal-Premju Francis Ebejjer huma Lien Ellul bix-xogħol tagħha Marriċ Immur fil-kategorija ta' kitba għat-teatru. Minħabba li għandha inqas minn 25 sena, Lien Ellul riċevitu wkoll rikonoxximent speċjali għall-età sażuha tagħha. Kont isperata mill-affarijiet li għaddejjin bħalissa minnhom f'Malta, huwa dram li jaqgħad flimkien temi bħal l-orjentazzjoni sessuali u l-immigrazzjoni illegali, pero naħseb li s-saħħa tiegħu fil-verità hija l-lob bil-kelma kif daw it-temi jingħaqdu flimkien permezz ta' lob bix-xeni u lob bil-kliem finalment. Il-kategorija ta' Radio Drammi ntrebħet minn Vincent Vella bix-xogħol tiegħu fuq il-bjut. Ktib ta' senta ilu dejna, ksib ta' senta ilu meta kien hemm ovvjament il-taqliba tar-revoluzzjoni fil-Kajr, ktibta bl-Ingliż u batta barra li kien ħadmet fuq radio barra. U bħalma nagħmel ġieli nikteb bil-Malti u naqlibha mal-Ingliż u ġieli nikteb bl-Ingliż u naqlibha bil-Malti, qlib tal-Malti u żammejta daqsxejn għandi. Taqt insodisfazzjon anke barra imma hawnhekk nieħu gost li anke kelli dan l-opportunità. It-tieni premju tal-kategorija tar-Radio Drammi mar għand Joe Friġġieri bix-xogħol tiegħu KM 613 minn Ruma. Din is-sena ma tresqet l-ebda kitba l-kategorija tal-kitba għat-teatru għat-tfal u żgħażagħ. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura José Herrera qal li Francis Ebejjer niseġ l-influenzi tiegħu fid-drammi li jirriflettu tħassib u r-realtajiet ta' żmienu kif ukoll beda kapitlu ġdid fit-Teatru Malti.